F'muni eżistijej. Li mmorru nippritkaw il-kmandamenti ħadd ma ħajsalva. Li mmorru ngħidu lin-nies x'għandhom jagħmlu x'm'għandhomx jagħmlu, ħadd mu se jitbiddel. Per hekk aħna nlaqgħu in-nies ma' Kristu, in-nies jitbidlu u mbagħad jgħixuhom il-kmandamenti. Jekk aħna nagħtu esperjenza ħajja ta' Ġesu lil ħaddieħor bħala Knisja, in-nies iva jiġu l-Knisja u n-nies jibidlu l-ħajja tagħhom. Imma jekk noħorġu biss biex nikkundannaw mingħajr ma nofru l-ebda alternattiva, mingħajr ma nofru l-esperjenza ta' Kristu, għal xejn ikun. Għal xejn. Għax l-ebda kmandament ma ħajsalvak. Il-persuna ta' Ġesu biss sejra salvana. U dawn in-nies kollha li semmejt fil-faqar, fis-sempliċità, fid-djufija tagħhom, kollha għamlu esperjenza ħajja ta' Ġesu. U meta marru jitkellmu, marru jxandru l-esperjenza tagħhom ta' Ġesu. Jekk ma jkollniex esperjenza ta' Kristu, sejrin inxandru. Fuq min sejrin nitkellmu? Ħanxandru ittra mejta? Ħanxandru kelma mejta? Għax Kristu li huwa ħaj. U jekk inxandru l-persuna tiegħu li aħna nkunu esperjenzajna, allura hemmhekk insiru kredibbli. U l-esperjenza ta' Ġesu hija l-uniku għana li għandha l-Knisja. Jekk il-Knisja nżarmawha mill-esperjenza ta' Ġesu, issir organizzazzjoni li taħdem tajba jew ħażina ma jimpurtax. Imma ma ssirx il-Knisja ta' Ġesu Kristu, il-Knisja li Ġesu jrid. Knisja vojta mill-esperjenza ta' Kristu mi Knisja xejn. F'kelma waħda jekk aħna l-poplu Nisrani m'għandniex din l-esperjenza ta' Ġesu, irridu naraw x'nagħmlu. Irridu ninżlu għal kubtejna qudiem Alla u ngħidulu mulej ikollok ħnina minna. Għaliex jekk mhux ħanwaslu dan il-Ġesu l-ħaddieħor ħanagħmlu tradiment lill-missjoni ta' Kristu li rrid jaqdi fil-Knisja. Naf li qed nitkellem ibes, però din ir-realtà li ma nistgħux naħbuha. U jeħtieġ eżistijej li aħna nitolbu nixxenqu għall-esperjenza ta' Ġesu. Ħarsu lejn il-qaddisin li ġabu bidla kbira fil-Knisja u fis-soċjetà. San Franġisk, Padre Pio, Madre Teresa, Charles de Foucault, Massimiliano Kolbe, Faustina Kowalska, Margherita Lacoque, San George Breka. Ma kollha persuni li għamlu esperjenza ħajja ta' Ġesu. Ġesu ma kienx kunċett. Ġesu ma kienx persuna li jafu dwaru. Persuna li jafu lilu personalment. U ma dawn in-nies nil-mulej illum qed ifittex biex juża ħalli jwasslu l-messaġġ tiegħu. Jalla aħna nkunu fosthom. Ma din l-esperjenza ta' Ġesu eżistijej biex inkunu evanġelizzaturi ġodda fi żminijietna. Nixtieq insemmalkom 10 kelmiet mill-Vanġelu li qalhom Ġesu, 10 sentenzi. Li jiena nitlob għal din il-laqgħa tagħna lejla hekk. Ħassejt f'qalbi li għandi nwaslilkom li daw l-10 sentenzi ta' Ġesu jgħinuna nifhmu x'jiġifieri tevanġelizza, x'jiġifieri x'għandar lil Ġesu, x'jiġifieri tagħmel lil Ġesu preżenti. L-ewwel kelma hija din meħuda mill-Atti tal-Apostli kap 1 vers 8. Ġesu jgħid l-Apostli qabel jitla s-sema. Meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija, fis-Sammarija u satru fl-art. Ma nistgħux eżistijej noħorġu nkunu xhieda ta' Kristu jekk ma nkunux imtlejna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Jekk naħsbu li ħamorru naqdu xi missjoni bil-qawwa tagħna, se niżbaljaw u aħjar ma mmorru xejn. Ġesu batna fil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu u xi jfisser dan? Ifisser eżistijej li l-Ispirtu Santu se jagħtina d-doni kollha meħtieġa, il-karizmi kollha meħtieġa biex aħna nxandru l-Evanġelju, biex aħna nistqarru ma' kulħadd li Ġesu huwa ħaj. Kull wieħed minna jidina San Pawl fl-ewwel ittra tiegħu l-Korintin kapitlu 12, lil kull wieħed minna ġimgħat id-don tal-Ispirtu. Ma ħadd minnkom li qed jisma' dil-konferenza llejla, ħadd minnkom lu preżenti hawn li m'għandikx don jew talent. Kull wieħed waħda minnkom. Issek it-talent tiegħek u li tagħmel il-mirakli. U t-talent tiegħek huwiex li tiknes l-art ma jagħmilx differenza quddiem Alla.
Id-don li Alla tak u x'inhu dak u ġej minn Alla mhux minnek. U l-mulej jistenna minnek li jintużah biex twassal il-bxara tajba. U allura llum inti tistaqsi x'qed tagħmel bid-doni li l-Ispirtu Santu lilek qiegħed jagħtik. Qiegħed taħbihom kif għamel dak tal-parabola jew qiegħed tużhom. U ħafna drabi eżistijej. Ma nużawhomx tat-talenti li għandna għall-inqas biex jinxandru s-saltna talla. Araw xi kuntant fil-parroċċi fl-qdiet u l-movimenti. Kemm hu diffiċli tkun tittorganizza xi ħaġa, tant nies li jkunu preżenti u jkollhom don u ma jużawx. Imorru jgorru jew x'jagħmlu għaliex is-sound mhux tajjeb fil-Knisja u mbagħad kapaċi jkollhom xi ħaġa huma ma joffruhiex. Dik hi, kemm qed tgħin biex inti xxandar is-saltna talla. Tgħid lill-kappillan għax ma nagħmlux PowerPoint presentation ħala fejn ikunu aħjar. Mur għamillu int, mhux tgħidlu jekk int kapaċi. Offri. Dak ifisser li t-talent li Alla tak użah. Mhux tmur teqret kemm hemm kor jistonna meta tkanta, jekk kapaċi tkanta int, mur offri. Issek ma jħallukx problema tagħhom mhux tiegħek. Ma int offri, t-talent li tak Alla mur użah. Offri għall-inqas. Ħalli fidejh. Jekk tgor li l-Knisja maħmuġa, ta' nofsinhar minn ma nafx li għandek tagħmel u ma naħsellart int. Dak tfisser kull talent li Alla tagħna mur. Kont se ngħidilkom jekk tgorru li prietku huma boring, mhux tgħidlu biex tipprietka, għax tkun boring aktar inġ aktarx. Però tlob għal qassis jekk taħseb li dejjek, għal lavori Alla qiegħda bih xorta. Però kull talent li Alla tagħna eżistijej, jeħtieġ li npoġġuh għas-saltna talla u din hija serja ta'. Hija serja. Xi kuntant vera tinkett. Hija min jagħmel il-ħażin, jagħmel minn kollox. U biex nagħmlu tajjeb isna ma nafxiex. Kif nbeżżajn, waħna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu suppost. X'i spirtu rċevejna? Ma tafux għal Pawlu, ma rċevejtu l-spirtu ta' biża'. Imma rċevejtu l-ispirtu ta' libertà, ta' qawwa. Fejn qiegħed dan l-ispirtu fil-Knisja? Fejn qiegħed fik? Fejn qed taraħ fik? Xi dwejjaq Knisja mejta meta l-Ispirtu Santu jrid jagħmel ħajja u jqawwiha. U jien nkunu miftuħin għal kull don li jrid jagħti l-Ispirtu Santu. Kull don li Alla jrid jagħmel. U l-don li jrid jagħtihom lilna. Nitolbuh ma nitkabrux u nħallih jużana. Però jew nagħmlu xi ħaġa ħbib tiegħi. Hija bil-qawwa ta' dan l-Ispirtu eżisti li aħna rridu mmorru inxandru li Ġesu għam il-mewt. Però l-ewwel xandir tagħna f'din il-kelma li jgħid Ġesu għalinna nkunu xhieda tiegħu. Il-Papa Pawlus VI eżistijej f'dokument li kiteb dwar l-evanġelizzazzjoni fin-1975. Evanġeli Nunzjandi għandu sentenza tant sabiħa. Jgħid id-dinja tal-lum temmen aktar ix-xhieda mill-għalliema. U jekk temmen lill-għalliema temminhom l-ewwel għax huma xhieda. U din hija vera, Pawlus VI kellu raġun. Jeħtieġ li qabel il-kelma irid ikun hemm l-emil tagħna. U din għandna bżonna ħbib tiegħi, għax faċli biex nitkellmu ħudu minni, ġajli 3 ijiem neqretaw u ngħid. Faċli. Imma diffiċli biex nagħmlu dak li ngħidu. U din mhux biex niddefendi min jiprietka, però ftakru x'qal Ġesu. Għamlu li jgħidulkom ma tagħmlux bħalhom. Ġifieri risposta ħadtuha. Però ejjew nkunu xhieda l-ewwel ħbib tiegħi. Naħseb jien Ġwanni Pawlu tieni meta ħafer seta' ma qalinniex li Ġesu qalilna biex naħfru. Għax ix-xhieda tiegħu deret mad-dinja kollha. Naħseb meta Massimiliano Kolbe ta' xhieda billi miet minn flok raġi ta' familja f'kamp ta' konċentrament ma kienx hemm għalfejn jgħidilna bil-kliem li Ġesu qalilna m'hemmx imħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Madi Teresa naħseb qatt ma kellha bżonn tgħid il-kliem ta' Ġesu għall-inqas ix-xandru hekk tippritkaħ kull ma għamiltu fost dawn li żgħar minn dawn ħuti għamiltuh miegħi għax ix-xhieda tagħha kienet biżżejjed. Eżistijej hemm bżonn inkunu nsara ta' xhieda u xhieda bil-qawwa tal-Ispirtu. Taqtax qalbek, il-Vanġelu diffiċli biex tgħixu. Diffiċli, però mhux impossibbli. Huwa impossibbli mingħajr l-Ispirtu Santu, però bl-Ispirtu Santu huwa possibbli. Ftakru jgħal min jemmen kollox huwa possibbli.